Biex Malta tattira aktar investiment minn barra l-Unjoni Ewropea lejn pajjiżna, tnieda programm ta' residenza u viża f'Malta. Programm li jagħti dritt lill-investitur biex jgħix Malta taħt diversi regoli. Is-Segretarju Parlamentari għall Kompetittività u Tkabbir Ekonomiku José Herrera spjega l-aktar punt importanti ta' dan il-programm. Qal li l-programm għandu jkun niċċa ta' investiment għal Malta. Dan għaliex se jkun qed jattira investituri internazzjonali biex jiġu lejn pajjiżna. Is-Segretarju Parlamentari spjega kif l-inqas investiment jista' jkun ta' terz ta' miljun euro. U kompla jgħid li Malta qed timxi fuq il-passi ta' diversi pajjiżi fl-Unjoni Ewropea li implementaw dan il-programm bħal Ċipru, Portugal u l-Ingilterra fost l-oħrajn. Il-permess ta' residenza huwa biss privileġġ u mhux dritt. Dan ifisser li l-applikant irid jibqa' jsegwi l-obbligi inkella l-Istat Malti jkun jista' jittermina l-applikazzjoni. Sabiex ikompli jitkattar l-investiment ix-xiri ta' proprjetà jrid ikun tal-inqas ta' 320,000 euro u 270,000 euro f'Għawdex u fin-nofsinhar ta' Malta. Dan bil-għan li jkun attirat aktar investiment lejn il-Gżira Ewċija u n-nofsinhar ta' Malta. Jiena nemmen bisħieħ li dan il-programm se jixpruna l-ekonomija tagħna qudiem. Li ħanxprunaw ukoll l-industrija tal-bini. Meta inti tixpruna l-industrija tal-bini u ħasat attira residenti f'Malta ta' ċertu portata finanzjarja, ħajkollok ripple effect. X'ikollok nies ta' ċertu income. Jikru f'postijiet f'Malta, tgħixu f'Malta għandek ripple effect. Kif ħassejnieh dan ripple effect f'industri oħra bħall-IT, gaming, servizzi finanzjarji. Dan kollu juri li l-applikant trid ikun finanzjarjament qabbli u indipendenti. Kull applikazzjoni trid titmexxa minn aġent li jkun ċertifikat u wkoll ikollha due diligence tajjeb minn Identity Malta. Waqt din it-tnedija, José Herrera ringrazzja l-oppożizzjoni tal-appoġġ li tat biex issir konsultazzjoni tajba dwar dawn ir-regoli.